Mela, dan huwa video illi qegħdin taraw it-tnejn fil-għaxija, iżda li ġie rikordjat il-ħadd bil-lejl ftit sigħat wara tmiem il-Grand Prix tal-Gran Brittanja. U mnalla qegħdin taraw dan il-video fil-għaxija għax li rajtu eżatt wara t-tiġrija probabbilment id-Dipartiment taċ-Ċensura ta' YouTube ma kienx jgħaddihuli għaliex l-inkazzatura enormi li kelli ħbib tiegħi għas 16 il-punt tlifna illum 16 il-punt 12,000 Sainz minħabba t-tajer li sploda fl-aħħar leb, iż-żewġ punti li gwadanja minn fuqna Ricciardo u ż-żewġ punti li gwadanja minn fuqna Ocon. 16 il-punt tlifna illum. Ma stapportawx imqarleb poħra, konna nispiċċaw ir-raba u konna ntawlu l-vantaġġ b'miljun punt flok kull manna xi 7 punti fuq il-Ferrari. Shit happens, that's racing. Anzi, issa kalmajt, għax kont maħru enormi kont maħru. Bess irridu nkunu ottimisti u naraw it-tazza nofsa mimlija. Norris spiċċa l-ħames u l-iktar ħaġa importanti għall-inqas se nħallu l-ewwel tiġrija ta' Silverstone fit-tielet post tal-kampjonat tal-kostrutturi għall-inqas ejja ngħidu hekk. U l-fħin ta' t-tiġrija meta konna l-5 u 6 bdejt ngħid 18 punt, se nkomplu ntawlu. Iva ħbibtej, l kien video żvok li bdejt bih, imma kif għedtilkom issa kalmajt. Mill-bqija ma tantx kien hemm xi tgħid, il-fortuna għenet il-Hamilton u manage il-Verstappen u l-Sainz illi u l-Bottas bil-problemi ta' tires li kellhom il-Weech u l-Wingman, iżda il-Hamilton ġietu żewġ għax xorta waħda rnexxielu jirbaħ it-tiġrija, Bottas ġietu ħażin għaliex spiċċa maħax il-punti u Hamilton igwadanja u issa tella l-vantaġġ fil-kampjonat tal-30 punt. Minna ħallura Verstappen ma ntihomx torza barra Red Bull. Labu karta għax l-sitwazzjoni kienet dik li kienet 1-2 tal-Mercedes u mandu jgħidlek m'għandix nitlef issa mmur nipprova nħu l-fastest lap li eventwalment ħadu, imma swietom ir-rebħa. Naħseb dik il-bidla fil-pits diri affarijiet li jiġru. Charles Leclerc spiċċa t-tielet fuq Ferrari li naħseb kienu wieħed mill-ikbar rebbieħa ta' Tiregate fil-waqt li Sebastian Vettel bil-Ferrari l-10 wirja anonima. Kif għatemmin għadu jittama li Vettel jista' ikompli fil-Formula 1 wara dis-sena wirja u xena. Jew il-Ferrari mhux qed jagħtu kasu iżjed jew ma nafx jiena. U anki Racing Point hemm marru ħażin illum Hülkenberg problemi fil-magna u Stroll spiċċa d-9. X'ma ninkazzax għal dawk il-punti li tlift illum. Bla dubju l-ikbar rebbieħa huma Renault li bir-raba u s-sitta raba Ricciardo li kompla juri kemm hu sewwieq kbir u looking forward li naraħ mal-McLaren fl-istaġun li ġej u Ocon is-sitta komplew jikkonfermaw dak li qed jien ma' xi ħbieb tiegħi supporters tal-McLaren noqogħdu attenti mir-Renault x'ir-Renault ġejjin ukoll. Anyway, naħseb li għalissa nista' naqafaw nhar il-ħadd li ġej konna l-Grand Prix tas-70 anniversarju. Paċenzja li hemm tlifna 16 punt imma
għadna it-tielet fil-kostrutturi. Għal iżjed video logs inkitbu fuq dal-istazzjon ta' YouTube, klik, kontenut ġurnalistiku fuq Facebook, il-paġna Antonello Sports Blog, klik, live gaming mal-gamers ta' Velocity Esports fuq il-paġna tagħna ta' Twitch, klik, kif tagħmlu da' tliet affarijiet għamlu li xjaten tridu. Il-komplement tas-serata tajba ħbib.